Christopher Siegersman ħatar kap eżekuttiv tal-Aġenzija Servizzi Korrettivi wara li s-Sur Robert Brinkaw ta' ir-reżenja tiegħu b'mod immedjat. Attwalment is-Sur Siegersman huwa l-Kummissarju għall-Ħarsien u l-Iżvilupp tal-Priġunieri. Il-Ministeru għall-Intern is-Sigurtà, r-Riformi u l-Ugwaljanza fis-qarrija qal li dan it-tibdil sar wara sentenza mogħtija mill-Qorti tal-Maġistrati brabta ma' każ li fi kien hemm involut is-Sur Brinkaw. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Charmaine Galea fost l-oħrajn sabet il-Brinkaw ħati li weġġa raġel u li ġar arma mingħajr liċenzja fil-bajja tal-Mellieħa is-sena l-oħra. Għal dan il-qorti kkundannat lil Robert Brinkaw 12 xahar ħabs sospiżi għal 3 snin. Huwa ma nstabx ħati li jagħmel użu ħażin minn tamir elettroniku. Intant fi-stqarrija l-Fondazzjoni Rise irringrazzjat lis-Sur Robert Brinkaw tal-ħidma li wettaq tul iż-żmien li għamel fil-kariga ta' direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin. Qalet li tinsab ċerta li l-ħatra tas-Sur Siegersman bħala kap eżekuttiv ġdid se twassal biex titkompla l-aġenda riformattiva. Anki l-Fondazzjoni midlam għaddaw li ringrazzjat lis-Sur Brinkaw tal-ħidma li wettaq fl-aħħar xhur u ġimgħat sabiex ta' bilħaq u effettivament jissaħħaħ il-proċess riabilitattiv. L-isqarrija qalet li saru ħafna inizjattivi u miżuri fl-aħħar ġimgħat li ma tantx kien hemm daqq ta' trombi dwarhom, iżda li ħallew effett fuq il-priġunieri u anki il-familja tagħhom. Midlam għad-dawl qalet li tinsab żgura li l-ħatra tas-Sur Christopher Siegersman bħala kap eżekuttiv tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi se twassal sabiex ir-riformi kbar li nbdew u li huma parteċipi fihom jissoktaw u jiġu materjalizzati.